الصوم l'istituzione empirica. الصوم هو فورما ta' ima u devozzjoni. Din il-forma ta' ima tinsab universalment fir-reliġjonijiet kbar kollha tad-dinja. Għalkemm hemm differenzi fil-mod kif is-som huwa ppratikat fir-reliġjonijiet differenti, iżda l-idea ċentrali tas-som hija preżenti kullimkien. Il-Kurani Muqaddas jiddikjara: intom li temnu is-som huwa obbligatorju għalikom bħalma kien għal dawk ta' qabilkom ħalli tkunu tistgħu jsiru devoti. Kapitlu 2, vers 184. Dan il-vers juri biċ-ċar li s-som kien dejjem parti integrali mill-kmandamenti spiritwali. U l-bniedem ta' kull żmien kien mistenni li jsum sabiex isir persuna ġusta, twajba u divota. Sabiex il-bniedem jikber fil-karattru tiegħu u jsir persuna onorabbli. Meta wieħed jidħol fid-dettall isib li l-għan prinċipali ta' dan l-eżerċizzju spiritwali bħal forum oħra kollha ta' ima fl-Iżlam huwa il-kisba tal-imħabba ta' Alla u sabiex intejbu l-ispiritualità tagħna. Il-kelma Ramadan imbagħad fil-Arbi tfisser żewġ saħanit jew żewġ imħabbit. Jiġifieri l-imħabba ta' Alla u l-imħabba tal-umanità. Matul ix-xahar ta' Ramadan il-bniedem jikber f'dawn iż-żewġ imħabbit. Meta jagħmel sagrifiċċji fiżiċi u jagħmel meditazzjoni spiritwali huwa jifhem iktar xi jfisser li tkun fil-imħabba ma' Alla u mal-proxmu. Il-Musulmani fid-dinja kollha huma ordinati li jsumu għal xahar sħiħ kull sena. Ix-xahar ta' som li huwa xahar lunari jiġi 11 il-jum aktar kmieni kull sena. Bekk idur matul il-sena u fi kull parti tad-dinja jolqot l-istaġuni kollha wieħed wara l-ieħor. Fil-Iżlam, is-som huwa obbligatorju għal kull adult b'ċerti eċċezzjonijiet. Persuna marida, xi ħadd li qed jivvjaġġa, mara tqila jew li qed tredda, persuna anzjana, xi ħadd li jsib l-esperjenza tas-som qibsa ħafna minħabba l-età jew xi diffikultà oħra, dawn kollha huma eżentati. Meta l-marda hija temporanja, il-bniedem għandu isum dawk il-ġranet tas-som li tilef wara r-Ramadan. Imma jekk il-mard huwa permanenti, bħal fil-każ ta' xjuħija jew xi marda kronika, l-eżenzjoni jsir assoluta. Is-som jinvolvi t-tiċħid mill-ikel u x-xorb mis-sebħ bejn wieħed u ieħor sija u nofs qabel tluq ix-xemx sa inżul ix-xemx. Is-som huwa eżerċizzju spiritwali. Is-som jgħallim id-dixxiplina u jistimula it-talb, il-karità, it-twetti ta' immejjel oħra tajba u l-astenzjoni mill-ħażen. Huwa jinkoraġixxi wkoll l-iżvilupp tal-grazzja, tas-sabar, tal-qulubija, tal-umiltà, tas-sempliċità u tas-sagrifiċċju. Għan ta' som tul ir-Ramadan huwa biex ifakkarna fis-sofferenzi tan-nies li m'għandhomx riżorsi biżejjed. Meta wieħed ma jikolx u ma jixrobx għal ġurnata sħiħa u jibda jirrealizza xi jfisser il-ġuħ u l-għatx u minn xiex jgħaddu il-foqra. Matul dawn il-ġranet tal-pandemija, is-som jagħmel ħafna sens għalina. Il-messaġġ tas-som huwa dak li nieħdu ħassib xulxin. Ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn, inkunu ta' spalla effettiva lil xulxin, inxerdu kelma ta' kuraġġ, nuru s-solidarjetà ma' xulxin, nimmotivaw lil dawk li jħosshom imfarka, imveġġajin, iżolati u dajfa. Ir-Ramadan jgħallimna li nagħtu l-ikel lil min għandu il-ġuħ, l-ilma lil min għandu l-għatx, libsa lil dawk li m'għandhomx,
nixtru mediċini lil morda u nibqgħu fil-kuntatt ma' xulxin, anzi ma' kulħadd kemm nistgħu. Fuq kollox, is-sawm jallimna l-importanza tat-talb. Għalhekk huwa opportunità mill-isbaħ li nqumu quddiem Alla u nittolbu lil dawk kollha li biex xi mod ġew affettati minn din il-pandemija u sabiex din il-pandemija tintemm malajr. Barra minn hekk, ir-Ramazan jallimna wkoll dwar l-importanza tal-ikel u l-ilma. Skont xi studji, terz tal-ikel kollu għall-użu tal-bniedem jinħela. Allura, il-messaġġ ta' Ramadan huwa dak li nibżgħu għall-ikel u għall-ilma u ma naħluhomx. Is-som mhuwiex biss l-astenzjoni mill-ikel u x-xorb, iżda huwa xi ħaġa ħafna ikbar minn dan. Waqt is-som, wieħed irid jinkontrolla l-emozzjonijiet tiegħu u joqgħod lura milli jirrabja, jargumenta, jew jġib ruħu biex immod irrazzjonali. Il-ħadis profeta Muhammad is-salim għalih qal dak li jasteni mill-ikel u x-xorb matul perjodu tas-sawm iżda ma jirrażanx lilu nnifsu milli l-issen gidba jew xi ħaġa ħażina ikun qed jiċċaħad għal xejn.